M'hemmx dubju li l-vaċin kontra l-COVID-19 għamel differenza kbira u permezz tiegħu għexna ferm eqreb in-normalità. Hekk kiteb l-editur tal-ġurnal L-Orizzont bit-titlu L-effettività tat-tilqim. F'editorjal fil-ħarġa ta' tlieta l-editur tal-Orizzont kiteb li bis-saħħa tal-vaċin in-nies setgħu imorru għax-xogħol, l-edukazzjoni baqgħet tingħata fil-klassijiet u stajna niddevertu billi nagħmlu affarijiet li nħobbu bħall-isport u t-teatru. L-editur innota li vera kien hemm protokolli u limitazzjonijiet iżda fakkar li kien hemm żmien qabel kellna il-vaċin li l-uniku soluzzjoni kienet li ningħalqu ġewwa. L-editur ħeġġeġ favur it-teħid tal-vaċin għal min anke għadu lanqas ħa l-ewwel dożi u appella biex dawk li għadhom qed jaħsbuha u ħadu l-ewwel dożi tal-vaċin kontra l-COVID-19 issa jieħdu l-booster. L-istess esperti mediċi li jgħixu ħajjithom biex isalvaw il-ħajjiet iddikjaraw kemm il-darba l-importanza tat-tilqim inkluż l-tfal, irrimarka l-editorjal. L-editorjal żied jgħid li l-ikbar kontribut li nistgħu nagħtu biex immorru lejn in-normalità hi li nitlaqmu u nieħdu l-booster. Ingħad li x-xjenza turina l-vaċin hu element importanti. L-editur imbagħad spjega kif minkejja n-numru kbir ta' infezzjonijiet li kellna dan l-aħħar anke riżultat tal-varjant Omicron, in-numru ta' persuni f'qagħda kritika minħabba il-COVID-19 naqas. Hawnhekk l-editur semma dak li qal il-Prim Ministru Robert Abela li l-booster huwa s-soluzzjoni biex jonqsu ftit mir-restrizzjonijiet li għad għandna. L-editur temm jgħid li wieħed jifhem li hawn min hu xettiku fuq it-tilqim iżda l-akbar prova tal-effettività tat-tilqim hi proprju l-istatistika li turik ċar li min tlaqqam għalkemm jista' jinfetta ruħu jonqoslu sew ir-riskju li spiċċa l-isptar minħabba l-COVID-19.